Programm ieħor mill-Għalqa Tad Dar fejn illum ħanitkellmu fuq spring onions. Nafuhom bħala spring onions u jgħid flimkien Malino hawnhekk li għandu esperjenza ta' bidwi organiku u mill-esperjenza tiegħek ħanpruvaw nifhmu kif nistgħu nkabru dawn il-pjanti d-dar. Kif jitkabru lin? Ejja, dana proċess faċli ħafna ta' biex tkabbarhom. Ix-xitel tixtrih mant in-nursery u jekk għandek pot tista' tkabbar diversi minnhom ġeda l-pot. Jista' jkollok ħamrija jew kompost. Sewwa, issa hawnhekk jiena dawn qegħdin ħafna ġo xulxin. Jekk tisseparahom, iktar ikollok riżultat sabiħ. Ibisser dawna kollha separati. Idealment, bħal dawn qegħdin tnejn tgħaddi, hemm kollhom spazju biżżejjed biex jispandu jaħxinu. Mentri dan hawnhekk hawn xi 6 jew 8 qegħdin naqra ġo xulxin. Allura bil-paċenzja anke xarrabhom tipprova tisseparahom ħalli meta tħawwel inti tagħmilhom dawk il-10 ċentimetri imbedi minn xulxin, iva, għax qed nitkellmu fuq skala żgħira aħna, mhux fil-miftuħ. Kemm ġo pot jew inkella jekk għandek ġardina, tħawwilhom kif qed ngħidu tagħmel ir-raddi u tagħmilhom dak tal-ispazju ta' 10 ċentimetri hemm viċintek u tħawwilhom fil-miftuħ. Li hu faċli li ovvjament dawna jiena mort fil-fatt rajthom minn ġo nursery lesti hekk. M'għandekx il-problema li trid toqgħod tiżra ż-żerrija, m'għandek xejn u kważi taf illi ħajkollok suċċess. Ħatirnexxi, ekku. Dina mhux prattiku illi individwu jrid jagħmel 4 xitliet jew se tużana xitliet u ikabbarhom miż-żerja, mhux prattikabbli xejn. Allura faċli tmur in-nursery tagħżel kemm trid u jkollok recipient list. Għandha bżonn ħafna ilma, ħafna xemx, x'għandha bżonn? Iva, xemx tridu kontinwu. U ilma wkoll importanti. L-art trid tkun tajba, b'ammont ta' fertilizzant. L-art ma tridx tkun kompatta, trid tkun maħduma ħafifa. U fil-bidu kif tħawwel trid issaqqi darbtejn kuljum ta' speċjalment jekk inti ħawilthom ikun għadu temp sħun għall aħħar ta' nofs is-sajf jew għall aħħar tas-sajf. Imbagħad li bda jidħol iż-żmien, il-ġurnata tiqsar ma jkunx hemm bżonn dak l-ammont ta' ilma għax l-art tibqa' iktar umduża. Meta nkunu qed nagħmluhom, idealment jekk inti għandek il-ħamrija ta' zaqa taqlaħa sew ħalli Mela, iva. l-arja. Iva, ekku, dak proċess importanti. Trid tkun mobbija b'materjal organiku. Issa meta ngħid materjal organiku, jekk jkollok il-ħaxix selvaġġ qiegħed fil-ħamrija, dak ħdimtu ħallattu mal-ħamrija u tkun lesta wara li tkun straħed biex tħawwel prodotti. Kemm id-dum biex tikber li inti toħroġ il-basla? Id-dum biss inti mhix marbut biss perjodu, meta tara fuq għajnejk illi ħoxna biżżejjed tista' tuża ma' salad jew is-sajjara, taqla kemm trid. U mill-banda l-oħra għandek perjodu twil li tista' tikkun sma' għax mis se titħassar jew hekk. Inti tista' tiżra tagħmel 10, 15 u toħodhom meta trid. Meta tara li ħxien biżżejjed, tkun tajba biżżejjed biex tkun sma'. Grazzi lin, grazzi tal-informazzjoni. Illum tallimna kif nistgħu niżiraw, kif nistgħu ikollna ftit spring onions id-dar u nistgħu ovvjament l-iktar ħaġa importanti niklu minn produzzjoni tagħna stess. Hemm is-sodisfazzjon tal-li tagħmlu. U fl-istess jien ukoll qed napprezzaw ix-xogħol kbir li jagħmlu l-bdiewa biex jwaslulna il-ħaxix id-dar. Ningrazzjakom li stidinkom biex tibqgħu magħna tkunu magħna għal programm ieħor mill-Għalqa Tad Dar.